Jiena żejtuni u miż-żejtun, għext miż-żejtun, trabbejt fiż-żejtun u ħloqt il-business tiegħi miż-żejtun. Ġifieri jiena għandi xi rrot lura u jiena nixtieq li dawn l-erba' lokalitajiet mhux biss qed nitkellmu fuq Malta u għawdex ukoll ta' ġifieri, imma dawn l-erba' lokalitajiet nidentifikaw in-niċċa tagħhom biex immexxu l-qudiem l-aġenda ta' dawn il-lokalitajiet. Jiena nixtieq nara il-Marsa Xlok, il-Witilajn li huma żoni turistiċi imma forsi mhux intnagħtuhom daqshekk importanza. Ejja nkomplu nsusu, ejja nkomplu nixprunaw il-qudiem biex inkomplu ntejbu l-ambjent tal-madwar, nirriġeneraw dawn il-lokalitajiet biex jilqgħu għal daw il-metodi differenti li t-turist ħares lihom issa b'aktar interess. U dak li nixtieq nara, jien nixtieq nara n-naħa t'isfel ta' Malta tiżviluppa u tiflorixxi.